Għal ġurnata oħra pajjiżna irreġistra numru għoli ta' każijiet pożittivi ġodda ta' COVID-19. Dan kif fl-aħħar sigħat kien hemm total ta' 624 każ ġdid pożittiv filwaqt li fiequ 528 persuna oħra. B'hekk issa għandna 7941 każ attiv. Sfortunatament persuna oħra tilfet ħajjitha waqt li kienet pożittiva għal dan il-virus. Bit-total ta' fatalitajiet mill-bidu ta' din il-pandemija issa jlaħħaq is-753 persuna. Però minkejli kważi ta' kuljum qed ikun hemm persuni li jitilfu ħajjithom jidher li n-numru ta' pazjenti rikoverati fit-taqsima tal-kura intensiva huwa pjuttost wieħed baxx. L-awtoritajiet tas-saħħa jisħqu li dan huwa l-iktar fattur importanti sabiex din il-pandemija tkun tista' tinżamm taħt kontroll. Intant sorsi li tkellmu ma' Net News urew it-tħassib tagħhom ma' sitwazzjoni preżenti fir-residenza ta' San Vincenz de Paul, dan kif jidher li numru sostanzjali ta' residenti jinsabu pożittivi għal COVID, tant li hemm madwar 7 swali li jinsabu f'iżolament.